Dawk li kellhom jaqbdu t-titjira tal-Air Malta minn Malta lejn Vienna fis-7 u 10 tal-4 filgħodu esperjenzaw dewmien ta' kważi 16-il siegħa. Dan hekk kif it-titjira KM 514 ma kellix titlaq minn pajjiżna qabel il-11 ta' filgħaxija. Dan fil-waqt li dawk li kellhom jitilqu minn Vienna lejn Malta ġew marfa li se jesperjenzaw dewmien fejn għal sigħat sħaħ ma kellhomx idea x'ħin jew meta se jaslu f'pajjiżna. Bl-unika informazzjoni li nataw kienet il-kelma delay. Din mhix l-unika titjira li esperjenza dewmien ta' sija jew iktar. Fost dawn hemm it-titjiriet tal-Air Malta fuq ir-rotot ta' Tel Aviv, Napli, Munich, Amsterdam, Zurich u Pariġi. U dawn kollha f'temp ta' 12-il siegħa. Il-linja nazzjonali tar-ajru tal-Air Malta ikkonfermat li id-dewmien li qed ikun hemm f'ċertu titjiriet fl-aħħar jiem kien dovut għal funds li l-kumpanija spiċċat b'nuqqas ta' ajruplani. Tant li kellha tikri żewġ ajruplani biex tkopri l-iskeda. Il-kumpanija ma tgħid xejn dwar kemm qed jiswew flus dawn il-kirjiet. Fis-qarrija l-Air Malta spjegat li l-iskeda tas-sajf topera b'8 ajruplani. Iżda bħalissa wieħed mill-ajruplani tagħha jinsab għal manutenzjoni. Dan se jibqa' t-tiswija sa nofs Mejju. Il-kumpanija konfermat ukoll li tant qed taħdem bi flotta ristretta li ħsara minima fuq xi ajruplan tħalli impatt fuq il-programm kollu ta' titjiriet. Kien għalhekk li fl-aħħar 3 tim ġew affettwati wkoll titjiriet varji li jinkludu r-rotta ta' Zurich, Ruma, Brussell u anke Gatwick.